Jisimni Charlene u l-passjoni tiegħi hija l-ħjata. Jien ommi tgħidli li n-nanna kellhom business tal-ħjata iju huwa hu n-nanna. U infatti kienu jieħdu tenders tas-soldati tal-Ingliżi kien jagħmluhom l-uniformijiet. Hu n-nanna kien jagħmel il-blazers u n-nanna kienet tagħmel il-qliet u infatti tant kien ikollhom xogħol xi jagħmlu. L-nanna kienet qabbat waħda oħra tagħmlilha l-buttuni u ż-żippijiet ħalli jlaħqu. Il-ħaġġi li jiena qatt ma ntqajt ma' din nanna għax ġiet nieqsa qabel ma twelid jiena. Imma jista' jkun għaddiet li l-imħabba ħjata fid-demm kif jgħid il-Malti insomma. Minn dejjem niftakar li nħobb nuża idea għal crafts u speċjalment id-drab kont iffissata fuqu minn dejjem. Kien żmien in-90s kien moda dal-handbag kien kaxxa dan u bċinga miegħu. U konna kif għamilna lezzjoni fejn għalmuna nagħmlu cube bil-karti. U għed, stenna, jekk naqbad l-istess forma talja minn l-cube bil-karti, imma l-cube nagħmilha bid-drab, edda jiġi handbag. Fenġejta fuq biċċa drab, mort sraqt labra ħajta minn għand ommi u ġi kaxxa u ġi handbag. Illa, qed tinnexxi li nagħmel oġġett tal-ħwejjeġ. U dejjem kont nesplora affarijiet aktar tqala lija li kienu għizmin. Jew xi naqra portiera li ma tużax aktar minn dawwara xi flok, jew xi dvalja li ma jużax xi ħadd titieli u nagħmilha dublet pereżempju, minn ximkien kien jiġi drab u minn ximkien kont nagħmel xi ħaġa tal-ħwejjeġ. Bdejt nieħu naqasem f'avvenimenti bħal Fashion Week, eżempju, kienu għamlu programm Charles Ron, il-proġett finali konna minna catwalk żgħira qabel il-kollezzjoni tagħhom. Qatt jisnijiet nixtieq nesplora l-idea li nagħmilha bħala business dil ħaġa. U fit-2018 ħriġt l-ewwel kollezzjoni tiegħi. U niftakar l-ispirazzjoni kont ġibta dak kont noħobb noqgħod nieħu l-kelba mixjiet fil-kampanja. U kont rajt skos fjuri mal-ġnub tal-bankin u hekk qed iwa, fjuri Maltin nagħmilha. Penġejt naqra fjuri Maltin u l-boyfriend tiegħi kien tajjeb fuq graphic design u mill-illustrations tagħhom u printjajthom fuq l-spandex. Ħriġt l-ewwel kollezzjoni tiegħi ta' 2018 relatata mal-Fjuri Maltin. U kienu għajtu li tal-Malta Crafts Foundation jekk kienx interessata nagħmel kollaborazzjoni ma' artiġjanat ieħor Malti. Ma' wieħed Antwan jaħdem in-newl. U tilhom żgur iwa. Jiena nagħmel da xogħol fl-Insiġ issa 47 sena. Niġi s-seba' ġenerazzjoni fuq da xogħol. Jiena llum bażikament nagħmel xogħol ta' weaving, jiġifieri xogħol ta' tapiti, materjal iktar li jkonoxxon. Qabad kelli din l-idea jiena, dak meta nbih bikini, jiena mill-tag imqabda magħha. It-tag trid tqabbadha biċċa spaga normalment, qed naqta' strippi irqa' u żgħar bil-materjal tal-malji. U dak xi niġġebdu jiġi qisu spaga, qisu ħajta. Qed jekk naqbad din l-istess idea. Biċċa strippa twila metri twal mill-materjal tal-lajkra. Dejjem niġbidhom. Qed jekk naħdem drab bih, da jiġi ħloqt materjal bil-lajkra imma woven. Issa xagħli mhix wiever, xagħli ħajjata professjonali. U li ħarġitu mill-immaġinazzjoni tagħha. Niftakar mor bl-ideja u għalli mela le għalli tini madwar 100 metru mid-drab tajtulu u ħadmu fil-magna tan-newl. Issa dan Antwan imdorri jaħdem twapet. U meta tani l-ewwel prototype infatti kienet jibsa stanga u niftakarni ngħidlu qedlu Antwan, qedlu ma naħsibx li diħaddur mal-patata tal-mudella u beda jitħak infatti. Meta jiena naħdem normal fuq il-newl tiegħi, ix-xogħol inti tiddaħħal ħajta tittoqgħod jiġifieri tifret waħda biex jinnexxiel noħorġu dak ix-tip ta' xogħol. Kienet sfida għax f'ħajti qatt ma kont ħademt materjali jiġġebbed. U kemm plejna nirranġaw il-prodott u jistikka inqas, jgħaddi l-mekkuk aktar bil-mod ħalli jkun hemm inqas tension u dejjem baqgħet tiġi jibsa. Ma s-set biċċa xogħol li bdejna nagħmlu bħala sample. Konna kważi wasalna fi stat fejn ħaniedu sma da proġett ma ssejrnex għax ma stajniex inwettquh. Qed isma', qed li jekk nagħmlu il-vertical drap mill-materjal tiegħi u l-orizzontali wkoll mill-materjal tiegħi. X'taħseb jiġri? U provajnih u l-istess. Qedlu hemm xi metodu kif naħdmuh bidejk sempliċement tgħaddih inti u tħalli drap jintelaq
U kien ħareġ dal-frame żgħir Provajna biċċa ġifieri waħda, u fl-aħħar ħareġ il-materjal li kellna bżonn infatti. għandna teġmil ta' xogħol fil-Mali kif taf jiġifieri, bħala ċorpina. Inħobb nuża materjal sostenibbli għax mhux sempliċement spandex dan normali. Dan magħmul minn plastik mormi iħolluh, jagħmluh pellets, il-pellets jagħmluh ħajt, ġifieri jerġgħu joħorġu ħajt ġdid minn plastik mormi. Allura fiha żewġ affarijiet li nieħu gost bihom, nista' nuża l-scraps ħalli noħloq materjal ġdid plus il-materjal oriġinali huwa magħmul minn plastik antik. Il-materjal kien komdu, ma kienx stretch, ma kienx tense, u kien flexible u kollox. U nexxieli nużah u ħdimt kollezzjoni bih infatti li ħan nippreżentaw dis-sena Weaving the Unwoven. U nexxieli noħroġ il-kollezzjoni li kelli flas li dejjem nagħmlu.